Libja ħilsa, Gaddafi jitlaq il-barra. Kienet din l-għajta prinċipali tad-dimostranti f'Knightsbridge, Londra fl-aħħar sigħat. Għal-protesta irġiel, żgħażagħ, tfal, nisa lebsin ħwejjeġ tradizzjonali, lajċi iżda wkoll reliġjużi. Finiet minnhom għam diskwit bejn dawk li bdew ikantaw għennijiet reliġjużi u oħrajn illi qalu li l-qawmien tal-Libjani kontra Gaddafi m'għandux jaqsam xejn ma' reliġjon. Dak li għadna kif rajna jiġri propju ftit tal-ħin ilu ġewwa Knightsbridge f'Londra fejn hawnhekk l-ambaxxata Libjana u hawnhekk mill-protestanti illi tera fuq il-gallerija u biddel il-bandiera Libjana tal-lewn aħdar ma' l-bandiera li hija simbolu tal-protestanti u għalhekk kienet kisba importanti għal dawk li ilhom jiddimostraw f'Knightsbridge f'Londra għal dawn l-aħħar ġranet. Spikkat ukoll l-għajta ta' ferħ tad-dimostranti meta wieħed minnhom fuq il-mikrofon qal li l-bdoti ta' żewġ fighter jets kienu rrifjutaw illi jisparaw fuq ħuthom u minflok baqgħu sejrin lejn Malta. Dan kien l-iktar mument importanti tal-protesta quddiem l-ambaxxata f'Knightsbridge bil-bandiera Libjana tal-era qabel Gaddafi tibqa' tperper flok dik uffiċjali tal-lum. Irringrazzjaw lill-Pulizija u bajta ta' Libja waħda, Libja Magħquda ftemmu biex jerġgħu jiltaqgħu din id-darba quddiem Downing Street.